Id-9 ta' Mejju huwa Jum l-Ewropa, ġurnata li tfakret permezz ta' diversi attivitajiet kemm fil-Belt Valletta u anke fl-Università ta' Malta, jum li jfakkarna kemm pajjiżna benefika misħubija fl-Unjoni Ewropea u kemm kienet saqlija d-deċiżjoni tal-poplu Malti Wawċi li jsieħeb f'din l-Unjoni, pass storiku xprunat mill-Partit Nazzjonalista. U biex jitfakkar Jum l-Ewropa, għatta studenti minn diversi skejjel inaqdu f'attività ta' sfin u kant fil-Belt Valletta. Hawn il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Servizzi Ewropej f'Malta, Denise Fiorentino, spjegat kif il-fondi Ewropej qed jintużaw għal diversi proġetti importanti, kif ukoll minn NGOs, kunsili lokali, individwi, negozji, bdiewa u entitajiet pubbliċi fost l-oħrajn. Tkellem ukoll il-kap tal-komunikazzjoni tar-rappreżentanza tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta, Mark Vella, illi fakkar kif l-Unjoni Ewropea jaqda politika li la teżisti iżjed minn 60 sena. Il-kap tal-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta, Mario Sammut min-naħa tiegħu, fakkar fid-Dikjarazzjoni ta' Schuman fl-1950 illi ħolqet l-ewwel Komunità Ewropea u semma kif Jum l-Ewropa u ta' importanza għaliex jiċċelebra id-demokrazija, il-libertà, il-paċi u l-prosperità fil-kontinent. Intant apart l-attivitajiet li seħħew fil-belt kien hemm ukoll attivitajiet organizzati fl-Università ta' Malta flimkien mal-ġef. L-attivitajiet jinkludu villaġġ Ewropew kif ukoll fira tal-ikel Ewropew tradizzjonali.